Lodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Dominku, li twieled fi Spanja għal-ħabta tal-1170. Kien predikatur mill-aqwa, fil-fatt fit-talba ngħidu hawnhekk predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. U waqqaf l-ordni tal-predikaturi magħruf bħala Dominikani. Għamel ġid kbir lill-Knisja speċjalment bl-eżempji sbieħ tiegħu u bil-predikazzjoni tiegħu. Miet Bologna l-Italja fl-1221. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej inti għamilti San Dominku predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. Għammel li huwa jgħin lill-Knisja tiegħek bil-merti u t-talim tiegħu u li jidħol għalina quddiemek bit-talb qaddis tiegħu. Bibni Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Fil-5 tax-xahar, meta s-Sultan Ġoakin kien ilu 5 snin it-turufnat, il-kelma tal-mulej ġiet lill-Eżekjel bejn il-qassis Bużi fl-art tal-Kaldin ħdejn ix-xmara Kebar. Kien hemm li ġiet fuqu qiegħed il-mulej. Kont qiegħed inħares u f'daqqa waħda ħassejt riefnu ġej min-naħa ta' tramuntana u rajt sħaba kbira imdawra bid-dija u nar ileħ il-ħin kollu minnha u ġon-nar bħal bronz ileq. F'nofsa kien hemm ġbija ta' 4 ħlejjaq ħajjin li mid-dera tagħhom kellhom is-sura ta' bniedem. U smajt il-ħoss ta' ġwinħajhom bħal ħoss ta' ilma kotran. Donnu il-leħen ta' Alla li jista' kollox. Huma u mexjin kienu jagħmlu ħsejjes li jtarxu. Qisu il-ħoss tal-eżerċtu u meta jieqfu kienu jniżlu ġwinħajhom. Instema' ħoss mill-loli tas-sema mifrux fuq rashom. U meta huma waqfu niżlu ġwinħajhom. Fl-għoli tas-sema mifrux fuq rashom kien hemm bħal żafir f'għamla ta' tron. U fuq din l-għamla ta' tron kien jidher bħal bniedem bil-qiegħda fuq u fl-għoli. U rajt bħal bronz ileq donnu nar li kien jgħalqu minn kull imkien. Qisu minn ġenbejh il-fuq. U rajt bħal nar qisu minn ġenbejh l-isfel u dija madwaru kollu. Bħal qawsalla fi sħab meta tagħmel ix-xita hekk kont nistħajjilha id-dija ta' madwaru. Hekk derit li ġbija tal-glorja tal-mulej u malli rajta inxtħet wiċċi fl-art. Il-kelma tal-mulej.
Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Flimkien, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru il-mulej mismewit, faħruh fl-ola smewit, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċiti tiegħu kollha. Flimkien, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Islaten tal-art u l-ġlus kollha, il-gbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien ma' tfal ħajfaħru isem il-mulej. Flimkien, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu l-oli, sebħu l-fuq mill-art u s-sema, u wolla l-qawwa tal-poplu tiegħu. Dan hu t-tifħir għal-ħbibu kollha, għal-ulied Iżrael il-poplu għażiż tiegħu. Flimkien, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikollkom sehem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien meta d-dixxipli kienu flimkien fil-Galilija, Ġesu qalilhom bin il-bniedem għandu jkun moti f'idejn il-bnedmin u joqtluh u fit-tielet jum iqum. U huma sewdu qalbhom ħafna. Reġa' daħlu Kafarnawm u resqu fuq Pietru dawk li jiġbu t-taxxa t-tempju qalulu li mallem tagħkom ma jħallasix it-taxxa. Iva qalilhom. Meta daħal id-dar Ġesu bla ma ħallih jitkellem saqsih, inċidirlek x'mun, islaten tal-art minant min jiġbru għat-taxxa jew il-ħaraġġ, minant is-sudditi jew minant il-barranin. Minant il-barranin wieġbu Pietru, u Ġesu qallu mela s-sudditi meħlusa minna. Iżda biex ma tkun tebda skandlu għalihom, qasal wasla sal-baħar, ixħet ix-xlief u l-ewwel ħuta li ttellaq bada iftħilha ħalqa u għandek issib munita tal-fidda. Ħuda minn hemm u mur agħtiha lilhom għalija u għalik. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Biex ma tkun ta' ebda skandlu għalihom. Dan huwa l-kliem illi jgħid Ġesu fl-Evanġelju skont San Mattew lil Pietru meta jgħidlu imur iħallas it-taxxa. Pietru kien iltaqa' ma' dawk li kienu qed jiġbru it-taxxa għat-tempju u staqsew li mallem, jiġifieri Ġesu, kienx iħallas it-taxxa. U meta reġa' lura d-dar, Ġesu qas ħallih jistaqsih jew jitkellem fuq hekk, kellmu Ġesu stess u qallu biex imur iħallas it-taxxa. Il-mod kif huwa naqra partikolari għaliex qallu biex imur jaqbad ħuta jiftħilha ħalqa u hemm isib munita tal-fidda. Sa Pietru kien sajjied ma kienx imdorri isib il-muniti fil-ħut li kien jaqbad. Ma Ġesu qallu biex jagħmel xi ħaġa li kien imdorri jagħmel fil-mestier tiegħu, jaqbad ħuta. Imbagħad isib xi ħaġa li kienet speċjali għaliex hemm l-intervent tiegħu jiġifieri isib il-munita tal-fidda biex juża għall-ħlas tat-taxxa. Imma l-iktar li jolqotna hawnhekk huwa r-raġuni għaliex Ġesu jgħidlu jagħmel dan. U Ġesu jgħidlu biex ma tkun ta' ebda skandlu.
għal ħaddieħor. Propjament Ġesu qed jgħidlu ma kellux għalfejn iħallas it-taxxa, anke għaliex din kienet taxxa għat-tempju, mhux taxxa mir-Rumani ma taxxa mill-Lud stess, u Ġesu fl-Evanġelju stess ta' San Mattew kien qal hawnhekk min huwa aqwa mit-tempju meta qed jitkellem għalih innifsu. Imma Ġesu jgħid biex ma tkun ta' ebda skandlu għalihom. U skandlu ifisser ostaklu, tfixkil, skandlu hija l-ġebla li ssib u li twaqqek fit-triq, tfixklek u twaqqek. U Ġesu rrid li jevita li jkun ta' tfixkil għan-nies. Jien nixtieq li nieqfu fuq din il-kelma, skandlu. Illa għaliex Ġesu irid jevita li jkun ta' skandlu għan-nies. Imiktar il-qudiem San Pawl meta jikteb lil Korintin jgħidilhom aħna nxandru lil Kristu msallab, skandlu għall-Lud u bluha għall-pagani. U jkompli San Pawl jgħid imma dawk li huma msejħin sew Lud sew Griegi, Kristu huwa l-erf ta' Alla u l-glorja ta' Alla, Kristu msallab. U naraw propju differenza, din id-differenza li illa li Ġesu ried fl-Evanġelju tal-lum jevita li jkun ta' tfixkil, jevita dan l-iskandlu għan-nies. Ma s-salib ma setax jevitaħ, ma rridx jevitaħ, u fil-fatt hawnhekk jgħid lid-dixxipli fil-bidu bin il-bniedem għandu jkun moti f'idejn il-bnedmin joqtluh u fit-tielet jum iqum. U d-dixxipli dawn l-iktar nies madwaru waqfu fuq l-ewwel żewġ affarijiet, jiġifieri moti f'idejn il-bnedmin u joqtluh. Tista' tgħid ma fehmux jew insew tielet jum iqum, jgħidlek l-Evanġelju sewdu qalbhom ħafna. Forsi kieku fehmu x'qed jgħid li t-tielet jum iqum il-mewt kienu jsewdu qalbhom inqas. Imma sewdu qalbhom ħafna għaliex għad-dixxipli Kristu msallab kienu wkoll skandlu u tfixkil. Ma waqfux hemm, għax dik ma kienx it-tmiem tal-istorja. Imma Kristu qam mill-mewt. U Kristu rebbieħ, Kristu glorjuż u għalhekk l-għajn tas-salvazzjoni. Jekk inti tieqaf fuq Kristu msallab biss u ta' tfixkil, speċjalment tkun imxejt warah jew tkun smajt lilu. Imma jekk taraf fis-salib it-triq li twassal għal glorja, hemmhekk storja differenti għal kollox. Hemmhekk Kristu huwa l-għajn tas-salvazzjoni. U għalhekk dak huwa l-messaġġ importanti għalina u nitolbu l-mulej illum l-ewwel nett nitolbuh biex aħna bl-emil tagħna, bil-kliem tagħna ma nkunu ta' ebda skandlu għall-oħrajn. Jew nitolbuha speċjalment din għalina s-saċerdoti. Dak li ngħidu, dak li nikdbu, li ma nkunux ta' tfixkil għan-nies. Fl-istess waqt nitolbu wkoll biex aħna nħarsu lejn Kristu msallab qatt ma narawh bħala skandlu bħalma kien għal dawk li waqfu hemm, imma fi Kristu msallab naraw tassew Kristu li jgħaddi mill-mewt għal ħajja, it-triq li twassal għar-rebħa l-għajn tas-salvazzjoni tagħna
is-salib glorjuż li lilna ifisser li aħna salvati. Jew irresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla li dejjem iħobbna u jixtieq jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Tolbu għall-Knisja biex tkompli xxandar l-Evanġelju fuq l-eżempju llum ta' San Dominku, predikatur mill-aqwa tal-verità, biex tkompli twassal anki il-verità lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna bi kliemna b'emilna ma nkunu ta' ebda skandlu u tfixkil għan-nies. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem infittxu fi Kristu dak li isalvana, jagħtina ħajja ġdida u lilna iġibilna l-paċi u l-ferħ f'qalbna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha mulej fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra mill-Malta u nitlob mod speċjali għal dawk li bħalissa qed jagħmlu xi operazzjoni biex inti tkun magħhom tagħtihom l-għajnuna tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll illum għall-ordni tal-predikaturi għad-Dominikani, din l-ordni waqfa minn San Dominku stess biex huma jgħixu dejjem b'fedeltà lejn il-missjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jien biex inti tilqaħħom fi ħdanek tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed tagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir glor ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej u bl-interċessjoni ta' San Dominku isma' it-talb li qegħdin nagħmlulek. U bil-qawwa setana tas-sagrifiċċju li se jinnofrulek wettaq u ħares bil-grazzja tiegħek il dawk kollha li jiddefendu il-fidi bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Dominku u inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-talim li uxandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha.
Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bl-għeda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-sewt u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, ma' San Dominku l-qaddesin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iw nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art, ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna tobietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubijiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu jħaresni ħajja dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex il-Knisja tiegħek fix-xewqa tagħha ta' rabta sħiħa miegħek titwettaq bil-qawwa ta' dan is-sagrament tas-sema li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Duminku. Għameli bħalma jimxiet ħafna l-qudiem bil-predikazzjoni ta' dan il-qaddis hekk ukoll issib il-għajnuna tat-talb tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tagħna, sma' tal-tana, aħlesenna u għafmana, glorja għal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, Kif kien mill-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrin l-għadnu bitna, ħarista min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha u lil dawk li l-aktar għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek.
Konsidraw il-misteri tal-ferħ, l-ewwel misteru meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missirna li jinti fis-semawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dubitna bħalma naħfir minnu ħati għalina u la d-daħħalniex fi t-ġrib iżdaħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna ħalisna minn-nar tal-infern. U l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Tieni misteru minn tal-ferħ. Meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-semawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dubitna bħalma naħfir minnu ħati għalina, u la daħħalniex fi t-ġrib iżdaħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħlisna minn-nar tal-infern.
Ħu l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misterju minn tad-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina l-lum, għafirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tijalina u la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni jammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għaliki l-qattal btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna eħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misterju minn tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil binhom Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina l-lum, maħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tijalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għaliki smat tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, aħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-ferħ. Meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-semawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobza ta' kuljum għatina l-lum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħanix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott għal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa, imbirek il-frott għal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa, imbirek il-frott għal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa, imbirek il-frott għal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa, imbirek il-frott għal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa, imbirek il-frott għal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa, imbirek il-frott għal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa, imbirek il-frott għal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa, imbirek il-frott għal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missil li benu l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, ħarista minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slim għalik li l-ek inajtu, għaliex aħna t-torufnati u li teva. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja melam, avukata tana, daw għallejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina. Urina wara dan it-torufnament lil-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-semawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobza ta' kuljum għatina l-lum, ħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa, imbirek il-frott għal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missil li benu l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwiħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirijom. Jistruma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina.
Om ta' min ħalaqna, اطلب علينا Om ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok għaqal, اطلب علينا xebba li tisħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tisħoq kull fuħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta malla, اطلب علينا mera ta' qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tana, اطلب علينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tiba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' Lavorju, اطلب علينا dar ta' Deb, اطلب علينا arka tar-rab tal-ġdida, اطلب علينا bib tas-sema, اطلب علينا kewba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midinbin, اطلب علينا faraġ tal-immigranti, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana imnisla minar l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rożarju Mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, اغفرنا نطلبوك مولاي ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, حن علينا itlob għalina għaddisom Malla, biex ikun jisħuq ilna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristus Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti hekk ħżiena l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا San Torrocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Deodata Pisani, اطلب علينا San Dominku, اطلب علينا intom għaddisin protetturi tana, itolbu l-Alla l-Allarina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.